Dan huwa gvern li jagħti serħan il-moħħ lil familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Gvern li jassigura li fit-tul l-affarijiet ikunu stabbli. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika f'ċentru Ppakkjat f'Taslima li matul nota kif f'pajjiżi oħra id-deċiżjoni tal-Gvern Amerikan li joħroġ mill-ftehim mal-Iran ħolqot diskussjoni dwar kif il-prezz taż-żejt tela fl-ogħla livelli tiegħu. Dan bl-effett li kumpaniji tal-enerġija madwar id-dinja qed jaraw kif iż-żmien li ġej se jgħollu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. B'differenza dan il-gvern ħoloq sitwazzjoni li f'pajjiżna jirrenja is-sens ta' stabbiltà. Dak li aħna qegħdin nippruvaw nagħtu lill-familji tagħna huwa s-serħan il-moħħ. Li nassiguraw li fit-tul l-affarijiet ikunu stabbli. Il-Prim Ministru esprima x-xewqa li l-kunċett ta' stabilità ikun mifrux fuq sma oħra bħal fil-housing u hawnhekk assigura li mhux se jinbidlu kondizzjonijiet li daħlu bihom nies fil-passat. Iżda il-proġetti li se jsiru fil-futur iridu jkunu differenti biex jindirizzaw anomaliji li jeżistu u li nħolqu tul is-snin. Bl-affarijiet li ħanamlu aħna, bil-110 miljuni li ħaninvestu aħna, il-kondizzjonijiet iridu jkunu bil-fors differenti. Għax inkella min jiġi warajna ħajjerġa' jsib l-istess problema. U aħna l-problemi li ta' warajna mhux inkabru għomlu, irridu inċeknu għomlu. Aħna mhux dejn irridu ħallu ġid, aħna jekk uritna problema ta' housing kbira, irridu nċeknuha kemm jista' jkun. Jekk uritna deficit, irridu ħallu surplus. Jekk uritna dejn, irridu ħallu ġid. U għalhekk qal il-mexxej Laburista li hemm il-ħeġġa biex inkomplu mexjin il-qudiem. Joseph Muscat stenna li ċavetta ta' kollox hija l-għaqda li tirrenja fil-Partit Laburista. L-għaqda li għandna bejnietna hija tant kemm illum il-ġurnata ngħid jien għandha eruq sodi. Qiegħda tieħu l-enerġija tagħha minn dawn l-eruq. Illi hija għaqda li ħadd tkompli tmexxina l qudiem għal ħafna u ħafna żmien. Dr. Muscat innota li triq li faċċja l-Partit Laburista qatt ma kienet faċli. Sibna biss tlajja u ħotob, iżda aktar ma tkun wieqfa tela aktar nitilgħu niġru. Qal il-mexxej Laburista li tkellem dwar l-impenn tiegħu li l-moviment li jmexxiju ikompli jkun dak li jġib il-bidla. Għandna xogħol x'nagħmlu għas-sena d-dieħla għal kunsilli lokali f'kull lokalità fejn irrid nara impetus u enerġija ġdida f'kull lokalità fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, imma aktar importanti minn hekk fil-mod ta' kif inkomplu niddereġu lil pajjiżna biex verament nibnu Malta tagħna.